Statistika pubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika turi li l-qatt naqas. Dan meta wieħed iqabbel l-ammont ta' nies li rreġistraw għax-xogħol fix-xahar ta' Frar ma' dawk li rreġistraw f'Jannar. L-ammont ta' żgħażagħ taħt l-20 sena li rreġistraw għax-xogħol fix-xahar ta' Frar naqsu bi 3% meta mqabbel max-xahar ta' qabel u bi ftit anqas minn 3% meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. Naqsu wkoll l-ammont ta' persuni b'diżabilità li jirreġistraw għax-xogħol mal-Korporazzjoni għax-xogħol u t-taħriġ. B'kollox fi Frar ta' din is-sena dawn naqsu b'aktar minn 500, jiġifieri 5% anqas mill-2013. L-istatistika wriet li 83% mit-total ta' nies b'diżabilità li rreġistraw għax-xogħol kienu rġiel. Fi Frar l-ammont ta' nies li damu jirreġistraw għal anqas minn 21 ġimgħa naqas ukoll meta kumparat ma' Frar tas-sena li għaddiet. It-total ta' nies li rreġistraw għax-xogħol fix-xahar ta' Frar żdiedu b'6% meta kumparat mal-istess xahar tal-2013.